Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg ħabbar li fil-jiem li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jippreżenta programm elettorali ġdid li jinkludi miżuri konkreti u viżjoni ekonomika li tħares lejn il-futur fosthom niċċa ġdida li qal tista' tqiegħed lil Malta minn tal-ewwel fl-Ewropa. F'attività politika fl-imdina huwa sostna li l-pajjiż jinsab f'mument deċiżiv meta l-poplu għandu jażel bejn li jibqa' kif inhu jew jagħmel pass il quddiem b'direzzjoni ġdida. Dr. Borg kritika li l-Gvern dwar dak li se nuqqas ta' konsistenza u qal li skont il-Gvern stess weda minn kull ħamsa għadha ma twettqitx fosthom dwar l-ispazji miftuħa u l-kwalità tal-ħajja fejn skontu kulħadd jaf li ċertifikat ta' dan il-Gvern fuq l-ispazju ħodor huwa falliment. Mistoqsi dwar l-elezzjoni ġenerali Dr. Borg qal li l-ispekulazzjonijiet dwar il-ġurnata qed joħolqu inċertezzi u pressjoni fuq il-familji, il-ħaddiema u n-negozji. Saqsa x'inhi raġuni għal din is-sitwazzjoni meta l-Prim Ministru qed jgħid li l-ekonomija tinsab saħħitha. Il-kap nazzjonalista sostna li l-Partit Nazzjonalista jinsab lest għall-elezzjoni u qal li l-Partit Nazzjonalista żgur li kapaċi jirbaħ l-elezzjoni. Qal li mhux biżejjed li jonqos id-distak għax hemm bżonn bidla vera b'viżjoni soda għall-pajjiż. U qal ukoll li jinsab lest jiddibatti mal-Prim Ministru u qal li l-poplu għandu dritt jara b'mod ċar x'għażliet għandu qudiemu. Dr. Borg tkellem dwar il-bżonn ta' aktar trasparenza u kontabilità filwaqt li refera l-każijiet reċenti li qal għajmu dubji dwar kif qed jintużaw il-fondi pubbliċi. Sostna li Gvern Nazzjonalista jara li l-assi jiġu dikjarati b'mod ċar u fejn il-flus pubbliċi jintużaw fl-interess tal-poplu. Fil-qasam tal-proprjetà waqal li s-sitwazzjoni saret diffiċli ħafna żgħażagħ biex jixtru darhom u tenna li l-Partit Nazzjonalista tiressaq proposti mirati biex jgħin lil min verament għandu bżonn aktar milli jifavorixxi lil min jiżviluppa. Irrefera wkoll għall-għoli tal-ħajja u qal li hemm bżonn miżuri konkreti biex jitnaqqas il-pis fuq il-familji. Dr. Borg semmu wkoll il-proposta ta' Child Trust Fund ta' 5,000 euro għal kull wild u l-eżenzjoni mit-taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro tal-overtime jew part-time. Dwar l-enerġija qal li Gvern Nazzjonalista jżomm is-sussidi fuq il-kontijiet u jinvesti aktar f'sorsi rinnovabbli. Huwa kritika wkoll in-nuqqas ta' viżjoni fit-trasport tal-massa u qal li Gvern Nazzjonalista jibda dan il-proġett fl-ewwel mitjum b'impenn li titlesta l-ewwel fażi fi żmien 5 snin. Il-Kap Nazzjonalista temm jgħid li dan huwa mument kruċjali għall-pajjiż u sostna li l-għażla li hemm quddiem il-poplu hija waħda bejn kontinwità jew bidla lejn futur li joffri aktar opportunitajiet għal kulħadd.